Il-qraba ta' Richmond Tong, raġel ta' 35 sena mill-imtarfa li mit fil-kustodja tal-pulizija sena li għaddiet, daħlu protest ġudizzjarju fil-qrati jitolbu għal kumpens għal mewt ta' binhom fejn qed jisħqu li l-istat huwa responsabbli għal mewt tiegħu. Tong miet wara li nstab kmieni filgħodu pubblesija f'ċella fid-depaw tal-pulizija fl-24 ta' Ġunju tal-2020, ftit sigħat wara li kien arrestat fuq suspett ta' possess ta' kokaina. Tongu rabatu resqu t-talba għal kumpens lill-Ministru tal-Intern Byron Camilleri, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Cafa u l-Avukat tal-Istat Christopher Soler, hekk kif dawn saħħu li binhom miet b'konsegwenza diretta tal-emil tal-uffiċjali tal-Pulizija peress li b'nuqqas ta' għal prudenza u ħsieb naqsu milli jagħtu l-kura medika meħtieġa fil-lejl li miet. Sors imlaħħaq fil-korp tal-Pulizija ikkonferma mal-Journal Times of Malta li t-talba tresqet wara li l-inkjesta li għaddejja bħalissa qed tikkonferma t-teorija li l-mewt ta' Tong seta' ġiet evitata dan wara xhieda kredibbli li ngħatat. Rapport tossiku li kien sar fuq il-katavru kien sab illi Tong kien taħt l-influenza ta' droga u meta miet. Bil-pulizija dakinhar fi stqarrija tgħid li r-raġel miet minkejja li ngħata l-ewwel għajnuna fil-post minn tim mediku. Il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien sejjaħ għal inkjesta indipendenti li tarbel il-kawża tal-mewt tar-raġel arrestat jekk setax tiġi evitata, x'liġijiet u protokolli tħarsu kif ukoll issib min kien responsabbli għal prekawzjonijiet biex titħares saħħa tir-raġel arrestat. Il-familja Tong hija rappreżentata mill-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb.